Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna ippreżenta l-ewwel budget tal-leġislatura ġdida ta' Gvern ieħor Laburista b'għadd ta' miżuri li lestu lil Malta għall-futur. Buċċu minn quddiem il-Professur Scicluna qal li l-Gvern se jitlaq minn punt ta' tluq ferm differenti minn dak li telaq bih fil-leġislatura l-oħra wara li l-Gvern ħejja bażi soda u wettaq ħafna minn dak li wiegħed fil-programm elettorali mixja maħsuba, meqjusa u konsistenti. Nassigurak minnu fih sur President li tluq għal din il-leġislatura huwa fuq bażi ferm u ferm aktar soda mit-tluq li kellna fl-aħħar leġislatura u dan sar f'temp ta' 4 snin. Minn deficit ta' kważi 300 miljun fl-2012 dawarna f'surplus il fuq minn 100 miljun fl-2016. U skont il-figuri tal-ewwel 8 xhur se nerġgħu nilħu surplus ieħor din is-sena. Il-budget għas-sena d-dieħla jinkludi 20 ta' proposti u inizjattivi ta' fejda bilan li jkollna soċjetà aktar inklusiva. Iżda qabel beda l-elenku tal-miżuri, il-Ministru Scicluna ħabbar mill-ewwel li il-budget ma fih l-ebda taxxa ġdida. Miżura ewlenija li misset ikoll xejn mit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Sur President, qabel ma niġi għal miżuri ta' dan il-budget, nixtieq ngħid li f'dan il-budget mhux se nkun qed inħabbru l-ebda taxxa ġdida. Jew xi żieda f'dik eżistenti, la diretta u lanqas indiretta, jiġifieri la taxxa fuq id-dħul u lanqas taxxa fuq il-konsum. Sur President, da ma nafu qatt li ġara f'budget ta' wara l-elezzjoni, dan nistgħu nagħmluh però għax baqalu responsabilità nħossu li l-finanzi għas-sena d-dieħla jippermettulna nagħmlu dan. Waqt li għat-tielet sena konsekuttiva il-Gvern se jżid il-pensjonijiet, fost il-miżuri ewlenin fil-budget għall-2018, il-Gvern ħabbar li kull min jaqla anqas minn 60,000 euro se jibbenefika minn tnaqqis fit-taxxa b'ċekk, se jibdew jintraddu lura il-festi pubbliċi lil ħaddiema li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa, il-Gvern se jaqbad il-barri miqrunu fl-oqsma tal-housing soċjali u dak affordabbli. Il-Ministru Scicluna sostna li dan kollu huwa xprunat minn għada ekonomika ferm aktar soda minn dik ta' 4 snin ilu u bi pjan li ħares lejn Malta għal-futur. Bit-deċiżjonijiet għaqlija li ħadha l-Gvern taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Joseph Muscat fl-aħħar 4 snin nistgħu niffukaw fuq il-futur ta' pajjiżna. Dan se jkun l-ewwel budget f'din il-leġislatura li bih se nibdew nindirizzaw l-isfidi li għandna biex nlestu lil Malta għal-futur.